sem fil-kompetizzjoni tal-SMS u tidħol bit-ċans li tirbaħ dawn ir-rigali fl-aħħar tal-iskeda. Coffee table minn Seamless valur ta' 300 euro. Television 32 inch valur tal-fuq minn 300 euro ta' ditta ħajer minn Mosta Electronic Center. Kamra ta' sodda ta' tfal valur ta' 2000 euro minn Fitwell. Stove valur ta' iktar minn 1000 euro minn il-Camino. Sufan tal-ġilda valur ta' 3500 minn Fitwell. Il-kamra ta' sodda, il-sufan kif ukoll l-istof hija l-istess samara li nsibu fl-appartamentana. Ħusem u irbaħ ma' Lifestyle&Co.